Nixtieq nagħmel punt ta' ordni fuq l-aħħar vot li llum ħankunu qegħdin nivvotaw fuq u fuq l-estensjoni tar-regolament 168 li fl-aħħar mill-aħħar jammonta l-diskriminazzjoni kontra wieħed mill-aktar prinċipji fundamentali ta' dan il-Parlament Ewropew. Li kull membru f'dan il-Parlament Ewropew għandu dritt illi jitkellem bil-lingwa uffiċjali ta' pajjiżu. Il-Malti ilu 20 sena f'dan il-Parlament Ewropew isofri minn din id-deroga illi f'leġislatura waħda wara l-oħra qed tiġi estiża u teskludi l-Malti milli jkun jista' jiġi użat minni mill-membri parlamentari Maltin fil-kumitati tagħna. Din hija diskriminazzjoni u totalment ma jagħmilx sens li l-istess riżoluzzjoni qiegħda tgħid illi ttieħdu l-prekawzjonijiet kollha. X'prekawzjonijiet ittieħdu meta jien 20 sena nitkarbu biex ikollna aktar interpreti Maltin f'dan il-Parlament Ewropew u kap ta' kabina Maltija li laqqas dak dan il-Parlament ma oġbu jagħti f'20 sena sħaħ. Din hija diskriminazzjoni kontra l-Malti u anke kontra l-lingwa Irlandiża illi fl-aħħar mill-aħħar ħad tiġi darb'oħra estiża għal leġislatura oħra.